Balzan, iż-żewġ punti li ntilfu huma żewġ punti prezzjużi ħafna. L-unika punt pożittiv li tista' tieħu min-naħa ta' Valletta li sibu l-iskor wara tliet partiti u momenti minnhom se tewra kull partita, però da ma ġarax. Min Frank Temi li naraw il-pożizzjoni ta' Ina Zoppardi illi żamm onside lill-attakkanti ta' u il-pożizzjoni ta' Ina Zoppardi illi żamm onside lill-trof u dan huwa il-gowl Dimitrov Cain Attard xut mill-ewwel. Il-corner ta' Dimitrov ma jħux il-pallun tenu ta' unek f'din l-azzjoni. Hawnhekk imbagħad Jovic jisbalja jagħti ċans lil Roma u xxut tiegħu mxefa pallun imur barra. Nistgħu ngħidu ma kienx hemm reazzjoni veru proprju minnaħa tat-tim ta' Valletta, anzi kienu Birkirkara hawnhekk li jfallu il-match point. Nistgħu ngħidu minnaħa dro ta' Valletta. Raw ġmiel ta' gol ta' Jonathan Benitez Kopric xi ftit tard fuq il-pallun u Jonathan Valletta li Jonathan Benitez jikseb il-gol ta' dron. Naraw ripetizzjoni, xxut verament. Jonathan Benitez jikseb il-gol ta' dron. Naraw ripetizzjoni, xxut verament tajjeb. Ballun ferroqna ta' xibka. U hawnhekk ftit wara tasal it-tkeċija ta' Jovic għat-tini it-tini karta safra li dabbar għal-faul fuq il-plejer Benitez. Hawnhekk Valletta jipprotestaw però ma kellhomx raġun inċertezza fid-difiża ta' Birkirkara. Kella Falcone jista' jagħmel ball. Falcone jibdel ma' Jonathan Benitez, ix-xut ta' Benitez, ix-xut ċentrali ta' tim ta' Birkirkara hawnhekk li jarġgħu jitilfu l-ballun. Kopric b'diffikultà jirnexxielu jimblokka ix-xut ta' Jonathan Benitez. Rajna wkoll il-żewġ coaches.